Il-Gvern kiseb il-50 miljon euro għal-proġett ta' Housing soċjali mħabbar fil-Budget. Dan permets ta' ftejim ma' l-Bank għal-Investiment Europo, ftejim li wassal biex pajizna u kol 75 miljon euro uħra fondi li se jissarfu fil-proġetti uħra. Fi' z kazi jisselfet tisir brata ta' jemax baxi u l-Ministru tal-Finanzi Edward ċekluna għallijek il-Gvern jista' jkompli jahdem biex u wetta' proġett f'asam li Amministrazzjoni preċedenti ta' tul-ġemp fostom dak soċjali għal housing dal-gvern kienem ċaħġa li kienet traskurata ħafna sa jihoda bil-serjeta u l il-proġett illi etnist mawal 50 miljon sa joffri il-faċilita li IB u anka l-Council of Europe Development Bank flimkien inkun jinkun nistaw dal-proġett san l u dwaru fuqu Unkun kun nisperaw li kun taġit ħafna għal dawklum fil-bżan. Il-president tal-Bank għal-Investiment Europower, Nerħoj, għallim iġdaqseg faċli li l-Banki ffaċili ta' mund ta, ta' flus, kien l-andament ekonomiku ta' pajizna li għamil id-deċizjoni tal-Bank iżjed faċli. Well, of course, the EU Bank strives to be present in all member states of the European Union and we are very present in Malta now for 12 years. Uh, the percentage of Malta's GDP... Uh, in relationship to to our loans is higher than in the rest of the European Union, so it is quite substantial, and we try to be helpful. I mean, we can offer these loans in very favourable conditions and enable the even better absorption of EU funds by the Maltese government. bank i fat fondi min dan il-bank u wet fuq kollox zittjajt li huwa kontent bil-mod kif pajizna huwa preparat għal meta jieħu fideħ il-Presidenza Ewropea.